Taqbel mal-manifest elettorali tal-EPP fejn tidħol il-politika tad-difiża komuni u anke l-armi nukleari? Mela, l-ewwel ħaġa ejjew nifhmu x'inhu jiġri madwarna. Naħseb illi ma nkunux ġusti ma' nfusna jekk nieħdu dan is-suġġett hekk b'leġġerezza. Ejjew napprezzaw illi għandek gwerer, għandek teddid kontinwa għaddej minn fost oħrajn ir-Russja, għandek ukoll gwerra għaddejja fil-Lvant Nofsani. U allura Unjoni Ewropea illi hija serja hija Unjoni Ewropea illi taraf tifhem illi tittaħdem għal paċi billi wkoll tkun ippreparat. U allura f'dan is-sens li l-Unjoni Ewropea tkun Unjoni Ewropea li tkun qiegħda tiddefendi ruħha u tista' tiddefendi ruħha hija Unjoni Ewropea serja u li tieħu l-affarijiet anke b'ċertu rispett lejn iċ-ċittadini kollha tagħha. U x'taħseb rigward in-nies li jgħidulek li allura l-Ewropa qiegħda tkun tiffoka fuq il-gwerra minflok fuq il-paċi? Mela, il-paċi tittaħdem għaliha. Il-paċi ma tiġix waħedha, il-paċi tittaħdem għaliha kif tagħmel l-Unjoni Ewropea bil-rappreżentanti tagħha billi żomm relazzjonijiet bilaterali tajbin, però ejjew nifhmu wkoll illi min ma jridx jirrispetta dawn il-prinċipji universali fosthom tal-paċi u għan esperjenza tagħha li fl-24 ta' frar propju ta' l-2022 kellna il-Putin iddeċida li jinvadi l-Ukrajina. Jekk Putin ma jitwaqqafx, jibqa' anki għaddej u dieħel iktar fil-fond ġewwa l-Ewropa. Dak ifisser li fil-waqt li l-Ewropa għandha taħdem u tibqa' taħdem mal-paċi, trid ukoll tkun Ewropa li taħseb ukoll għad-difiża. L-IPP ħa pożizzjoni li tirregwarda l-Ewropa u diversi pajjiżi li hemm fl-Ewropa li huma wkoll fin-NATO. Aħna maħniex fin-NATO, aħna pajjiż neutrali u hemm ovvjament differenza li dawn l-affarijiet ma jgħoddux għal pajjiżna. Aħna pajjiż militari u laqqas aħna għandna xi budget militari bħal ħaddieħor. Jiġifieri dak li jgħod għal pajjiżi oħrajn bħal Ġermanja, bħal Franza, bħal Italja, aħna billi maħniex parti minn NATO, ċertament ma jgħodx għalina. Imma li kieku ngħidlek taqbilx imbagħad. Le, ovvjament jien ma naqbilx illi l-Ewropa tibqa' għaddejja fuq din linja u ma tagħmilx iktar sforzi biex ikun hemm il-paċi fl-Ukrajina. Naf li diffiċli, naf li hija komplikata, però dak li għaddej u speċjalment bl-aħħar diskors li sar ta' Macron illi qal illi lesti ntbagħtu truppi Franċiżi fl-Ukrajina, dik hija linja ta' iktar perikolosità. Jekk l-Ewropa tinħakem kollha kemm hi fil-gwerra u di xi ħaġa li pajjiżna mhux qed jara, pajjiżna mhux qed ikkonsidra bħalissa di, isu mhux se tiġi, isu mhux se jiġri xejn. Imma jekk hemm il-darba l-isforzi ma jsirux u l-uniku vuċi għal paċi hija dik tal-Papa Franġisku illi qiegħed jisostni kontinwament kull nhar ta' ħadd li għandha ssir, l-Ewropa ssib lilha nnifisha lura f'gwerra illi għamlet minn kollox biex ma jkollix. U l-pajjiżi Ewropej qegħdin jibżgħu qed jarmaw iktar lilhom infushom u anki bil-biża' li jitla' Donald Trump. Hemm il-biża' ikbar illi dan iddikjara li l-Ewropa tfendi għar-rasa u l-Ewropa ssib lilha nnifisha f'sitwazzjoni gravi u diffiċli. Però il-Partit Nazzjonalista partit illi jaqbel man-newtralità, jaqbel man-newtralità attiva, jien ngħid illi bħala pajjiż nistgħu nagħmlu iktar. Ferm iktar, però minix il-persuna li għandi d-responsabilta fuq dari. Għal xiex tagħmel aktar imma? Iktar ħidma biex iġib il-partijiet fl-imkien. Iktar diskors fuqhom l-affarijiet. ċerti drabi pajjiż żgħir jista' jgħid affarijiet li pajjiżi kbar ma jistgħux jgħidu. U dak hemm bżonn li jgħiduhom. Ovvjament fi ftit kliem diffiċli biex tiftaħ fuq suġġett tant vast, però in prinċipju illi fi żmien fejn għandek dak li qabel konna nsejħu la superpotenza li Russja li letteralment invadiet mhux biss pajjiż imma d-demokrazija sovranità ta' pajjiż ieħor li intrinsikament huwa pajjiż Ewropew illi inti sa mhux qed insemmi l-parti nukleari tinsemmi l-parti illi tittarma għad-difiża biex inti tkun tista' tissalvagwardja dik li hija l-istil ta' ħajja, is-sovranità u t-territorju Ewropew. Allura b'mod ġenerali, mingħajr ma nidħol fid-dettall xi suġġett pjuttost vast iva. U taħseb li
dan il-ħsieb ikun qed jiffidja l-mentalità ta' ċertu nies li jgħidulek li PP jrid il-gwerra mhux il-paċi? Assolutament le, mela. Jekk aħna rridu nkunu filosofiċi jew utopjani, u ngħidu isma' aħna favur il-paċi, iva. Però f'realtà meta inti għandek hekk superpotenza illi huwa aggressur, jiġifieri x'tagħmel? Tħalli invażjoni isiru, tħalli ġenoċidi isiru, tħalli illi jkun hemm pajjiż aggressur illi jibqa' dieħel għax m'hemmx difiża illi tikkumbattih. Li trid il-paċi ma tfissirx li ma tarmax għall-paċi, ma tarmax għad-difiża. Anzi, l-istorja għalmetna li meta jkun hemm minnu b'saħħtu ħafna kontra minn m'għandu xejn, iktar gwerer jiġu, mhux iktar paċi. Ma rajtix kollha ma nistax nagħmel suġġerimenti, ma il-paċi importanti huwa paċi, ma l-paċi tiġi wkoll anke bi prezz. Ġifieri irridu nifhmu li l-paċi ma taqax mis-sema, tiġi bid-dialogu, imma tiġi wkoll anke strutturi li huma importanti wkoll. Ġifieri ma għadni ma rajtix nisqar għax ma tistax laħaq ma kollox. Jitkellem iktar dwar l-ixu tal-armamenti, naħseb li iktar milli tip ta' armamenti. Jitkellem dwar il-bżonn li jkollok Ewropa b'saħħitha. U naħseb wara dak li rajna ovvjament li qed isir fuq tarf tal-Ewropa bejn ir-Russja u l-Ukrajina. Meta naraw dak li qed isir ukoll fl-Istati Uniti fejn għandek Donald Trump li ovvjament ħajkun il-kandidat Repubblikan għall-elezzjonijiet presidenzjali ġewwa Amerika f'Novembru li ġej, fejn qed jgħid ukoll li essenzjalment li mhux se jagħti l-appoġġ lin-NATO essenzjalment li kieku ir-Russja tattakka pajjiż membru li forsi ma jkunx ħallas il-miżati kollha tiegħu. Firri x'qed irva ngħidlek illi jfisser illi l-Ewropa u l-pajjiżi fix-xifer tal-Ewropa li qegħdin viċin ir-Russja għandhom bżonn l-appoġġ tal-Ewropa. Speċjalment jekk ix-xenarju politiku ġewwa l-Istati Uniti jinbidel. U naħseb f'ċirkostanzi tad-dinja kif narawhom jfeġġu llum, l-idea illi jkollok Ewropa iktar b'saħħitha naħseb tgħin is-sigurtà tal-Ewropa. M'aħniex nitkellmu fuq Ewropa iktar aggressiva, però Ewropa li iktar tista' toqgħod fuq saqajja u mhux dipendenti mill-Istati Uniti jew xi superpotenza oħra. U naħseb da fih innifsu hija xi ħaġa għaqlija fiċ-ċirkostanzi ġeopolitiċi li sfortunatament minn xahar għal xahar, minn sena għal sena kif qed naraw jinbidlu. Iva, naqbel mal-Manifest Elettorali tal-IPP. Ma taħsibx li forsi dal-ħsieb jiffidja ma' ċertu kummenti li l-IPP jixtieq iktar gwerra mill-paċi? Le, l-IPP tixtieq il-paċi, naturalment tixtieq ukoll il-pajjiżi Ewropej jipproteġu lil nfushom ikunu lesti biex jipproteġu lill-ċittadini Ewropej kollha.